Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Aqdef fil-barra fil-font il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, illum dan li mallem Qaddistana li tant jixtieqilna ġid, li tant hu ħerqan li jien u int ma nitilfux il-post li hu biħrara kbira ħejjilna n-naħa l-oħra. Irrid ifakkarna f'lezzjoni verament importanti u ta' min jaħseb fuqha. U bl-ikbar serjetà llum se jsaqsi lili u lilek il-ħwejjeġ li ħejjejt u għadek tħejji għalik. Ta' min se jkunu? X'se jservuk biex takkwista l-post imħejji għalik hemm fuq? Iva provdinna silta llum fejn fija sa nisimgħu ħitenn il-kelma iblaħ lil-lani imsemmi f'din is-silta li kien jgħix ħajja mingħajr ebda rabta ma' dan Alla. Il-ħajja mingħajr Alla żissemmija hija tassew bluha. Nifhmuha sewwa ta' il-ħajja mingħajr Alla hija tassew bluha. Li naħsbu fil-ġejjieni tagħna mhix xi ħaġa stramba jew ħażina żissemmija anzi hija ta' importanza kbira, nifhmuha aħna postna mhux hawn imma n-naħa l-oħra. Ma naqgħodux nitħasbu żejjed insiru xħaħ, egoisti, nippikaw ma' oħrajn. Ma nsirux materjalisti, bla rażan u għatejji fil-prattika. Dan għanina ikun tassew bluha. Għax iż-żmien jgħaddi, qed jgħaddi, qegħdin fil-kju tafux. U l-ġid kollu li tkun rekkint x'ser isir minnu. Nistaqsik lilek li qed tisma'. Qed taħżen xejn għan-naħa l-oħra, jew sa tmur quddiem Alla bidejk vojta. Ekku, ejjew illum bl-akbar serjetà nibdew din il-lezzjo divina u flimkien ma' dan li mgħallem tagħna Ġesu mimli tenerazza ta' mhux qed ilumna imma bimħabba kbira qed iwissina. Għaliex qed iwissina? Propju għax ma jixtieqx jitlifna. Nibdew ir-riflessjoni tagħna bil-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 12, versi 13 sa 21. Din is-silta ġib it-titlu Il-parabola tal-għani iblaħ. Waqt li kien bħas-soltu jgħallem dan Ġesu tagħna b'folla tremenda tisimgħu, kulħadd jaħseb li se jsib is-sollif u r-risposta għal kull problema personali tiegħu, isimgħu x'ġara. Xi ħadd mill-folla qallu, Mgħallem, għedt li l-ħija jaqsam il-wirt miegħi. Problema li tinsab qawwija anki fostna. Ġesu jaf li wara it-talba ta' dan ir-raġel hemm kwistjoni ta' flus u allura jieħu l-okkażjoni biex jagħmel riflessjoni fuq l-għana. Ħabib, wieġbu Ġesu, min qedni mħallef fuqkom jew qabbadni nqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad dar lejn in-nies u llum qed idur lejja u lejk, int li qed tisma', ixsimgħu se jgħidilna. Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba għax imqarjek wieħed ikollu bir-radam ġidu mhux se jserraħlu rasu minn ħajtu. Le, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu marel, iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba. Qed jgħidilna imqarjek wieħed ikollu bir-radam, ikollok xi jkollok ġidek mhux se jserraħlek rasek għan-naħa l-oħra. Kif qed tirsisti u taħżen hawn, trid tirsisti u taħżen għan-naħa l-oħra. Hija ħafna importanti din is-sentenza eżis semmija kemm qed taħżen intejt għan-naħa l-oħra. Ma nafx jiena jiġu mumenti niltaqa' ma' persuni maħuti stess li jitkellmu jiftħu qalbhom miegħi jgħiduli kemm jien kuntent hekk li kabbart liedi, iż-żewġu għandi solt sew taħt rasi u jibdew isemmu għandi mġemma f'dak il-bank u fil-bank ieħor. Jien sintendi nieħu gost u nibda nisma' bil-prudenza kollha x'il-bnejjem trid tisimha. Però dak il-ħin inħoss il-mulej jgħidli ixħed kelma tajba hawn. Tihom toma tal-ġid li hemm jistennina in-naħa l-oħra. U ngħidilhom, allura fil-banek kollha hekk poġġejtu fluskom, f'dak poġġejtu. U jgħidu liva kważi f'kollha, ma x'ismu l-bank li qed tirreferi jien. U ngħidilhom, il-bank
ta' dar Elena, il-bank tan-naħa l-oħra. Unkun pronta nolli idejja l-fuq jibdew jitbismu, jifmu x'inkun irrid ngħid. Kemm qed taħżen int, għażis ħija żiż uħti fil-bank ta' dar Elena. Il-bank tan-naħa l-oħra. X'emmejjel qed tagħmel biex taħżen għan-naħa l-oħra? Xejn lanqas penny ma neħdu magħna tafux. Imbagħad Ġesu kompla u qalilhom parabola. Wieħed raġelani jara x'għamel dan. Ġebar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u bada jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħ x'se nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Orrajt, ara x'nagħmel qal. Inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qam u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li l-innifsi ruħi għandek ħasna kbira ta' ġid għal bosta snin mela strieħ kul ixrob ix-xala. Iżda qallu Alla, iblaħ li int dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura u allura l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min se jkunu. Tweġiba eżis semmija li ta' min jaħseb tassew fil-profond fuqha. Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Ejjew naraw din il-kelma ta' Alla xi trid tgħidilna għal ħajjitna llum. Ekku eżis semmija, nibdew naraw l-ewwel liema huma dawk il-ħwejjeġ li n-nies ta' żmienna jorbtu qalbhom magħhom l-aktar. Minkejja li nafu li l-ħwejjeġ ta' din id-dinja kollha jispiċċaw, il-għala jgħid ħafna minna xorta waħda norbtu qalbna magħhom. Nisimgħu hux veru kemm il-darba raġel molaw ħabbriki ibiħ is-saħħa f'taqqa waħda jħossu ġeff sidru jagħti asturdament u f'kemm ilni ngħidlek jitlaqqa d-dinja l-oħra. Kif in-nies jaraw hekk jew jisimgħu xi ġralu tixteret il-kelma m'aħna xejn hux ngħiduha spiss kieku. Kemm disgrazzi qed nisimgħu ta' nies imutu ħesrem, nies ta' kull età. U anki l-ħsieb tagħna jinfirex fuq eluf ta' nies kbar li fi żmienhom għamlu isem u llum intemmu qishom qatt ma kienu. X'ħadu magħhom il-orrif? Bil-kodba li kitbu, bil-konferenzi li taw, bl-istaġib li qanqlu fost in-nies. X'ħadu magħhom? Is-sinjuri mill-ġid li kellhom, mill-vilel li bnew, mill-lussu li xtraw, mill-flus li reknu fil-banek, x'ħadu magħhom dawk li ħakmu popli u nazzjonijiet sħaħ u werru lil kulħadd bis-saħħa u l-qawwa li kellhom. X'ħadu magħhom dawk li laħqu l-quċċata tal-popolarità fil-qasam tal-films, tal-isports jew tal-kanzunetti. It-trab jerġa' jagħmel lil kulħadd xorta eżis semmija. Kollox jgħaddi, kollox jintemm. Iblaħ min jorbot qalbu mal-ħwejjeġ li jgħaddu. Il-għara veru mhuwiex biss dak li jara fit-tajjeb mill-ħażin. Il-għara veru huwa wkoll dak li jafi qiegħed kollox f'postu. Lil kull ħaġa jara f'jagħtiha s-siwi tagħha. Dak li għandu jkun l-ewwel qiegħdu l-ewwel u dak li għandu jiġi t-tieni qiegħdu t-tieni. In-nisrani mhux dak li jmaqdar is-saħħa tal-ġisem, is-sbuħija, il-ġid materjali, il-progress li ksibna fix-xjenza u t-teknika, dawn kollha huma tajbin. In-nisrani ma jara fis-siwi ta' dawn kollha u jaħdem biex iġibhom il-quddiem. Iżda fl-istess ħin joqgħod attent, din importanti ħafna, li dawn il-ħwejjeġ iżommhom fil-qis tagħhom. Ma jagħtihomx importanza iktar milli ħaqhom. Ma jagħmilhomx l-ogħla ġid tiegħu. Ma jorbotx f'kelma waħda qalbu magħhom. In-nisrani jfittex li jorbot ma' dak li hu sod, dak li jibqa', dak li ma jċedix taħt it-toqol tal-problemi kbar tal-ħajja. Iva hi, jien u inti rridu nfittxu l-Alla u naħdmu biex nistanew quddiemu. Il-erf u l-qawwa li n-nisrani jfittex biex fuqhom jibni ħajtu u l-imġiba tiegħu huma dawk li jiġu minn Alla u mis-salib ta' Kristu.
Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja. Għal dawk li huma msejħin sew Lut sew Griegi, jgħid San Pawl, Kristu huwa l-qawwa u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa aktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija wkoll aqwa minna l-bnedmin iva. Eżis semmija, nieħdu t-talima li qed itina dalli mallem għaddisu maħbub tagħna Ġesu. Ekku li spiss jagħmlilna kuraġġ u jgħidilna aqdef il-barra fil-font. Jiġifieri taqtax qalbek jekk inti sissa dejjem fittixtu tajt importanza dak li mhux Alla, għamel kuraġġ u mħadna miegħu jirnexxilek. Namlu ħilitna eżis semmija u kif qed iwissina llum dan Ġesu tagħna nagħtu każ iktar għas-siwi tal-ħwejjeġ tas-sema. Għax jiswewlek hija uħti l-ħwejjeġ kollha ta' din id-dinja. Jekk inti bniedem sinjur x'siwi għandu ġidek għan-naħa l-oħra jgħid. Jekk inti bniedem li ksibt it-talim li mxejt ħafna l-qudiem fis-soċjetà tgawdi tant stima issa u rispett mingħand l-oħrajn. Dan kollu wieġeb int stess. X'ħaj jiswielek? Kollox jgħaddi, jitbidlu n-nies u s-sitwazzjonijiet tal-bnedmin u fil-kuntest ta' dan kollu nifmu dik il-frażi famuża li tinsab fil-Bibja stess li tgħid offruha tal-fruat. Kollox huwa frua. Kollox huwa frua. Noqogħdu attenti eżis semja mill-ġid fals. Is-silta li qed nirriflettu fuq allum tant tolqotni semmatilna il-parabola ta' dak is-sinjur li tant kellu ġid mill-wiċċ tal-art li lanqas kellu mħażen fejn jaħżen ġidu u għalhekk ippjana l-bini ta' mħażen ġodda biex imbagħad ikun jista' jgawdi l-abbundanza ta' ġidu, jiekol jixrob u jixxala. Kif qed jiġri fostna llum u ġveru, ma dak is-sinjur il-proġetti li kellu f'moħħu ma kienx se jwettaqhom għax f'ħin mhux mistenni minnu kien se jħalli id-dinja u hekk tqaċċat kull rabta tiegħu ma' ġidu li bih moħħu kien tant mimli. Hawn Ġesu jixtieq jallimna wkoll li fl-istess waqt jeħtieġ li ma niġbdux konklużjoni żbaljata mill-verità li il-kol għandna mmutu u nħallu kollox warajna. Ikun żball jekk wieħed allura jaħli ħajtu fil-qas, jeqret kull ħaġa tajba li jkun hemm fih u jgħaddi l-ġranet ta' ħajtu jokrob u jeqret minħabba x-xorti ħażina ta' ħajjitna f'dan il-witt ta' dmuħ. Bl-istess mod, tkun konklużjoni żbaljata jekk wieħed iħarba ġidu u jberbaq flusu, forsi wkoll biex ma jkunx hemm min jridhom warajh. Ejjew eżis semmija nistudjaw sew x'inhu il-veru ġid li rridu naħżnu. Però qabel ma nagħmlu dan nixtieq nisimgħu hekk silta mużikali fejn se turina x'inhu dak li jien u int għandna verament nattakkaw miegħu. Il-ġid li miegħu rridu nattakkaw verament huwa Ġesu, l-uniku teżor tagħna. Qatt iltqajt verament miegħu int. Għaraf minnu, għax minnu biss irid jiġik dak l-erf, dik il-qawwa biex jirnexxilek twarrab dak kollu li mhux hu. Nisimgħu flimkien is-silta. Sibt teżor.
namlu ħilitna ekku eżis semmija biex niksbu verament dan it-teżor qaddis tagħna Ġesu. Ejjew inkomplu. Naraw x'inhu il-veru ġid li miegħu għandna nintrabtu. Tajjeb li ngawduh il-ġid tawn, all right, imma ma norbtux qalbna miegħu. Indaħlu lil mulej f'ħajjitna, infittxu dan it-teżor għażiż li hu l-veru ġid għalik u għalija. Ir-risposta ta' kif għandu jġib ruħu n-nisrani għaqli nistgħu nisiltuha minn din il-lezzjo divina li aħna qed nagħmlu permezz ta' din is-silta tal-Vanġelu li smajna llum. Ikun isir użu tajjeb mill-ġid li jkollu l-bniedem tafu meta? Meta dan jagħmel ħiltu kollha biex jistana quddiem Alla. Dik l-importanti, ma jimpurtax li qed tistana u taħżen, imma tinsiex, dak se jispiċċa. Trid titilqu warajk. Istana kemm tiflaħ quddiem Alla, għax dak mu se jispiċċa qatt u dak irid jakkwistalek il-post li jinsejjer inħejjilkom għalinna dan Ġesu qabel telaq biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll attenti ta' għax nistgħu faċilment nitilfuh dan il-post qaddis. Qed nifhmu eżis semmija għandna bżonn nirreflettu fil-profond dwar dan. Mela l-għaqli jedna huwa dak li jagħmel użu tajjeb u bil-għaqal mill-ġid li jkollu u jfittex li jistana ukoll quddiem Alla. Isimgħu San Pawl xejdinna. Jekk intom irxux tajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Bħala nsara ħin u int, jeħtieġ li kultant nifqu u naħsbu. Għandna bżonn eżis semmija. Aqdef fil-fond mur ma' ġemblu. Aqdef fil-fond f'ħsibijiet tiegħek. Inkunu bnedmin li nħobbu naħsbu u nirriflettu anki fuq l-istess veritajiet ta' reliġjon tagħna f'wosthom dik li ħajjitna simgħuha tajjeb. Mhix biss hawn fuq l-art, m'hemmx biss is-snin li jiġu nnotati fiċ-ċertifikat tal-mewt tagħna, imma hemm orizzonti ġodda li jagħmlu possibbli li ħajjitna ma tintemx. Ħajjitna ma tintemx, eżis semmija, imma tinbidel f'sura aqwa minn dik ta' issa. Kemm jeħtieġ li nfittxu ħajja aħjar, dan m'għandux jiftehim ħażin. Maħniex ngħidu li għandna ngħixu b'saqajna maqtuwajn mill-art, ma noqogħdu attenti li ma nispiċċawx imkaxkrin mis-sekularizmu li naraw jiġri madwarna. Mill-bqija n-nisrani għandu dmir li jinteressa ruħu b'dak li jiġri fid-dinja u jipprova jservi ta' melħ u dawl tad-dinja. Diġà bħala bniedem in-nisrani għandu dritt u dmir li jaħdem għal dinja aħjar. Id-dinjità personali tal-bniedem tiġbor fiha id-dritt tiegħu li jieħu parti attiva fil-ħajja pubblika u jagħmel il-kontribut tiegħu għal ġid komuni ta' sħabu iċ-ċittadini. Ħadd daqs in-nisrani li jgħix ħajja li taqbel mal-magħmudija li rċieva ma jista' jagħti kontribut siewi lis-soċjetà. Dan għaliex il-valuri li jispiraw kull imġiba u ħidma tiegħu huma l-valuri tal-Vanġelu. L-uniċi valuri veri li fuqhom biss tista' tinbena soċjetà li tkun tassew ta' ġid għal-membri tagħha. Ejjew nagħmlu attenzjoni eżis semmija fuq ix inħabblu rasna. Ġesu urina u qalilna. Ma nkunux bnedmin li nħabblu rasna żejjed xejdu fuqna n-nies l-oħra. Jew x'jaħsbu fuqna. Forsi wkoll ninkwitaw fuq li jgħidulna u mbagħad qatt ma nħabblu rasna fuq dak li hu tassew serju. Xejn Alla fuqna, fuq dan iridu ninkwetaw, dan hu żgur serju. X'se jgħidilna u x'qed jgħidilna issa Ġesu qed jgħidilna propju lil ħafna kwistjonijiet fuq il-wirt, fuq flus li rridu jitqasmu u fuq ġiet ieħor materjali li ilu dawn
xej ma jinteressawh. Semminna wkoll ir-raġel tal-parabola qisu wieħed barra minn sensieħ, għax ir-raba tiegħu taw ħafna frott, erħilu jippjana jikkalkola. Irid iħottu jerġa' jibni. Lil dan ukoll kelmu Alla u qallu: iblaħ li int tinsewx illum qed jgħidha lili u lilek. Ġesu eżis semmija ma joqgħodx moda, ma joqgħodx jaħraba, jgħid kliem li jaqta' mingħajr kompromessi. Iblaħ bela li int. U għaliex jgħidilna hekk? Għax naħsbu biss għal ġid ta' din l-art. Iva, iblaħ bela jien u inti nkunu jekk naħsbu biss fuq il-ħwejjeġ li jintemmu bla ma noqogħdu naħsbu u nirrealizzaw li aħna qegħdin fil-kju. Irridu mmorru. Dan ikun iblaħ għax il-ġid ta' din l-art ħallih warah biex igawduhom il-werrieta iblaħ hekku. Ejjew eżis semmija, flimkien induru lejn il-mulej illum u ngħidulu faċli mulej li xi ħadd isejjaħ li jiblaħ, jekk ma nbilx subajja bħall-oħrajn, faċli jsejħu li jiblaħ jekk nagħti semi kif suppost, faċli jsejħu li jiblaħ jekk nagħti preferenza lill-oħrajn, faċli jsejħu li jiblaħ ma x'jimporta mulej jekk tapprova int. Il-veru bluha dik li tiddikjara int, il-veru iblaħ u dak li ma jiksibx il-kunsens tiegħek. X'tiswa l-allegrija bla ferħ? X'jiswa l-profit bla kuxjenza kwieta? X'jiswa li nakkwistaw id-dinja kollha jekk nitilfu lilek, Għażiż Ġesu tagħna? Kif għadu mandunax mulej il-bniedem li l-bluwa tiegħek ferm iżjed intelligenti bil-intelligenza tiegħu? Kif għadna mandunajniex li ħafna drabi aħna naraw sal-punta ta' mneħerna biss, nejxu bla skala ta' valuri f'postom, nikkonsidraw deb kull ma jleq. Kemm esperjenzi oħra jeħtieġ nagħmlu biex nintebħu li aħna limitati, li faċli nitqarqu. Ħajżomni biblaħ kulħadd mulej, basta tqisni jaqli int, basta nistana quddiemek, basta bil-kejl tiegħek ma nkunx naħli żmien, ma nkunx qed nitqarraq, ma nagħmilx għażliet żbaljati. Talenix nidher quddiemek bidejja vojta mulej, talenix nitħabad bla ma nwettaq xejn siwi, talenix naħseb f'kollox barra fruħi, barra fl-oħrajn, barra fik. Għallimni nħares lejn l-affarijiet kif tħares int, niżen blużin tiegħek, inkejjel bil-kejl tiegħek. Int biss mulej taf il-veru valur ta' kollox, int biss mulej taf tqiegħed kollox f'postu, int biss mulej taf twarrab b'dak li hu bla siwi. Kemm nixtieq mulej li fl-aħħar nisma' minn għandek dik il-kelma bravu, brava, tal-li tkun sibni fidila bil-fedeltà kif tifhimha int. Nitolbok Għażiż tagħna Ġesu tenna naħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema biex inkunu nistgħu narfu il-fruwa tal-ħwejjeġ tal-art u jkollna ħila nqeduhom f'posthom. Hemm bżonn li nistanew verament quddiemek Ġesu biex ma norbtux qalbna mal-ħwejjeġ li għaddu. Enna nieħdu l-parir li San Pawl tal il-Timotju meta qallu aħrab ir-reba, fittex li jkollok il-ġustizzja tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Nistanew eżis semmija quddiem Alla daqskemm jirnexxielna natuh l-ewwel post f'dak kollu li naħsbu, ngħidu u nagħmlu. Nixtieq insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.